Iż-żewġ tfajliet illum gradwati mill-MCAST Daphne Ann Mintoff u Janet Muscat ingħataw midalja tad-deheb u żewġ midalji tal-fidda rispettivament wara li ġew fost l-aqwa fid-dinja f'eżamijiet mill-London Chamber of Commerce and Industry. Daphne Ann Mintoff li kisbet diploma in Banking and Financial Services ġabet l-ogħla marka fl-eżami tal-English for Business. Min-naħa l-oħra Janet Muscat ġiet it-tieni f'Advertising u Public Relations biex bekk irċiviet żewġ midalji tal-fidda. Illum Mintoff u Muscat rispettivament jaħdmu f'bank lokali u fl-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Studenti li jidħlu f'korsijiet ta' negozju u kummerċ fl-MCAST jiġu mħajra jagħmlu dawn l-eżamijiet internazzjonali. Kull sena madwar 250,000 student minn madwar id-dinja jagħmlu dawn l-eżamijiet. Tkellimna ma' Daphne Ann Mintoff dwar ir-riżultat li kisbet li ddiskrivit bħala wieħed prestiġjuż u li se jħalli impatt pożittiv fil-karriera tagħha. Ovvjament taħdem għalih, kont naħdem għalih ġifieri studjajtu għal sentejn, però sintanti ma kontx qed nistenna li niġi daqshekk riżultat. Hekk. Tkellimna wkoll ma' Sur Stephen Kakija, prinċipal u uffiċjal kap eżekuttiv tal-MCAST, li qalilna li għalkemm l-MCAST għandha livell għoli ta' edukazzjoni dawn ir-riżultati jibqgħu sorpriża sabiħa. U naħseb ir-riżultat bħal ta' Daphne u Janet huwa riżultat sabiħ ħafna illi jgħin l-MCAST jiżviluppa aktar korsijiet u juri l-aspett vokazzjonali, l-edukazzjoni vokazzjonali huwa wkoll rotta importanti, rotta sabiħa, rotti li tagħti sodisfazzjon kbir. It-tnejn li huma ringrazzjaw mill-qalb lill-istaff tal-MCAST tal-impenn tagħhom biex inkiseb dan is-suċċess. Filwaqt li nifirħu lil dawn it-tfajliet tas-suċċess tagħhom nixtiequ li sbaħ xewqat lilhom u lill-istudenti kollha tal-MCAST.